Il-Prim Ministru Robert Abela, akkumpanjat mill-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici, segwa mill-qrib kif it-tagħlim tal-istudenti ta' dan il-kulleġġ baqa' għaddej permezz ta' lezzjonijiet online li qed isiru f'dan iż-żmien ta' sfida minħabba l-pandemija. Flimkien mal-Prinċipal tal-Junior College Xuereb, il-Prim Ministru segwa waħda mill-lezzjonijiet fejn ukoll sellem lill-istudenti u segwa mill-viċin is-suġġetti imħejjija għall-lezzjoni tal-ġurnata. Il-Prim Ministru Abela tkellem mal-istudenti dwar idejat ġodda li jistgħu jkomplu jtejbu is-sistema edukattiva f'pajjiżna, kif ukoll dwar il-futur tal-istudenti wara l-imxija tal-COVID-19. L-istudenti tkellmu wkoll b'ħeġġa rigward metodi li għandhom jidħlu fis-seħħ wara li jitneħħew il-miżuri restrittivi preżenti. Matul iż-żjara tiegħu Robert Abela taħajr lill-edukaturi u lill-istudenti u faħħar kif minkejja l-isfidi li qed naffaċċjaw bħalissa minna nħolqot opportunità innovattiva ta' tagħlim virtwali. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici tenna li jinsab impenjat li din is-sistema ġdida ta' tagħlim online titkompla anke wara li tgħaddi din il-pandemija u għażiet jgħid li l-Gvern jemmen ħafna fl-istituzzjonijiet post-sekondarji bħalma il-Junior College għax jgħinu ħafna fl-iżvilupp u fil-maturità edukattiva tal-futur tagħna.